Illum se nlaqgħakom ma' Caroline Kassar li hija Senior Staff Nurse taċ-ċentru għall-loti tad-dem ftit pass il-bot minna, Gwarda Manġa hawnhekk aħna ġirien u Caroline niżlet ftit inniżla u ġiet fl-istudju tagħna biex tgħin ftit nifhem aħjar kif inhi s-sitwazzjoni, kif tafu jekk jiġri xi inċident, jekk xi ħadd ikun marid bil-kanċer. Dejjem dan iċ-ċentru għall-loti tad-dem salva tant ħajjiet u mnalla ikunu tant donaturi illi jagħtu id-dem. Grazzi Caroline li ġejt hawnhekk, jiena dan is-suġġett kif taf ġejt ħafna drabi għax veru jinteressani. Bħalissa kemm għandkom donaturi? Ara, jekk naraw iċ-ċifri tas-sena li għaddiet mar għandna ġew jagħtu 20,175 persuna li 198 minnhom kienu donaturi tal-pjastrini. Single donor platelets jiġifieri għaliex għax aħna platelets nistgħu nagħmluhom pooled minn 5 donaturi tal-istess blood group u nagħmlu borza waħda jew persuna waħda tagħti pjastrini. Mela, jekk jiena għadni nqum sewwa diġà qed nitfixkel, mela dem naf x'inhu. Pjastrini, ħu paċenzja spjegali x'inhuma. Issa, mela, inti meta persuna jiġi jagħti id-dem, jiġi jagħti id-dem sħiħ, iċ-ċelluli l-ħomor, il-pjastrini u l-plazma li kun qed idur ġofina biex niftehmu. Issa, minn 5 donaturi tal-istess blood group noħorġu borza waħda pjastrini li tmur ħanati eżempju li kulħadd jaf bih għal każi ta' leukemia pereżempju li jkollhom bżonn il-pjastrini għax dawn huma ċelluli li jkollhom is-swaba hekk bħalma qegħdin swaba tagħna jingħaqdu biex jagħmlu blood clot. Min ikollu leukemia ma jkollux biżejjed minnhom allura jista' jibblidi. Mela, ġifieri minn borza waħda toħorġu borza oħra pjastrini? Dawk it-tliet komponenti tagħna iva li huwa ftit pjastrini, 5 tal-istess blood group donaturi tal-istess blood group, jiġifieri jiena O positive għandi bżonn low positive pjastrini. X'jagħmlu? Il-laboratorji tagħna jaqdu 5 donaturi tal-O positive, jaqduhom flimkien u nkun jiena nista' niġi trasfużjonata il-pjastrini tal-O positive, pooled. Imbagħad imma għandna ċertu donaturi partikolari, għandna mara il-komplement irġiel. Minn hawn nixtieq inħeġġeġ naqra n-nisa wkoll jiena li qatt ma kellhom ċans ta' tqala imma biex jekk jitħajru jagħtu il-pjastrini meta jiġu jagħtu d-dem jgħidulna jiena qatt ma kelli tqala. Qatt ma kont pregnant, ġifieri qatt ma kelli riżultat pożittiv. Għandi vina tajba nitħajjar nista' nagħti d-dem u l-pjastrini flok il-whole blood biex niftehmu u jiġu jagħtu nirrikrutjaw. Għaliex qed tajt imma dawk li m'għandhomx ħajra li jkunu tqala għaliex qed tgħid ma jkollhomx ħajra, ma jkollhom qatt ċans li kienu pregnant. Jiġifieri li huma qatt ma kellhom ir-riżultat pożittiv ta' finti tal-istikka biex niftehmu. Mhux dawk li forsi jixtiequ tfal, dawk li qatt ma kellhom it-tfal. Ma kellhom. Għaliex imma x'għandhom iktar minn dawk li kellhom it-tfal. Għax jekk jiena li jiena għandi tifla, jiena ġofija għandi l-antigens tat-tifla tiegħi u ta' missiera. Mela allura jiena meta jiena nagħti platelets jiena single donor platelets u ħajmorru għat-tfal hemmhekk jkun hemm ir-riskju li jkollhom reazzjoni. Mela allura aħna nirrikrutjaw dawk in-nisa li żgura qatt ma kellhom it-test ta' tqala pożittiv. Interessanti. Iva. Issa ħaniġu għal da suġġett li interessani ħafna wkoll u dejjem ninsa li mu l-iktar dem komuni, l-iktar tip ta' dem. F'Malta ħanajdlek huwa A positive. Bħali. Jiena komuni ġifieri ħafna A positive. Eżatt. Sewwa l-iktar dem rari. AB negative ġo Malta. AB negative. U meta ngħidu rari kemm għandna? Kull ma għandna 5% tal-popolazzjoni ta' Malta infatti. Sewwa AB negative. Issa l-oħrajn għax għandkom kemm hemm tipi? Għandek 8 O positive u O negative. A positive A negative, B positive B negative, u mbagħad l-AB positive u l-AB negative. Issa ovvjament mhux ħan ngħidlek għax żgur ħan insa u mhux ħan daħħalhom ġo moħħi l ħares għandi xi test biex inkun infermiera jien għax minn l-ewwel infalli żgur. Però liema l-iktar issibu diffikultà ikolkom jien nafx inċident jew kellha xi ħadd bil-kanċer għandu bżonn id-dem jew operazzjonijiet oħra. Nafu li hemm tipi ta' dem bħal tiegħi A positive ma nafx il-min jista' jagħti, jien dik ma nifhimix.
meta tibdew tinkwetaw intom? Ġifieri li mol iktar dem li tgħidu da dem bin-noqqas. Ara, il-maġġoranza ta' malta hija A positive. Mela r-riskji li jkun hemm xi ħaġa incident, riskju ta' kanser, bħalma tissemmi inti, huwa li jkun A positive. Biss mbagħad meta aħna nagħmlu sejħa, ngħidula aħna ġifieri, ħajjiġu id-donaturi tal-A positive bil-gżud smar. Milux kellna wkoll aħna infatti għall-A positive ħriġna mid-dipartiment fl-10:30 ta' filgħaxija. Baqgħu ġejjin id-donaturi, il-qajna lil kulħadd, jiġifieri xorta ġew jagħtu id-dem. Jiena nagħmel aċċenn naqra importanti, mhux meta aħna nagħmlu wkoll mar jiġu n-nies, iridu jiġu regolarment, jiġifieri jekk inti bdejt tagħti id-dem tista' bdejt għax l-etajiet ivarjaw infatti minn 17 sa l-aħħar ġurnata ta' 69 years ta' 69 sena ma tistax tagħti u l-għalaq tis-70 imbagħad. Inti importanti li tibqa' tiġi regolari, jiġifieri raġel kull 3 xhur u mara kull 4 xhur. Għaliex? Ħalli dik ir-riserva hija dejjem kostanti. Jiġifieri jekk jiġi nqala inċident ta' xi ħadd tal-AB negative u l-blood groups kollha infatti tal-AB negative li huwa li żjed rari ġo Malta, aħna mhux imbagħad noqogħdu taf inti inċemplu n-nies isma' għandna bżonnok issa għax iblidja xi ħadd għax kien hemm inċident għax hemm. Tagħmluha ġifieri intom di ċemplu lid-donaturi jew ċemplu n-nies. Iva. Aħna filgħodu ikonna listi, ejja nsejħulhom hekk bħala listi, fejn nkunu nafu aħna li għandna bżonn pereżempju daqs jinnaf 30 borza u positive biex imbagħad il-bank tad-dem ġo Mater Dei ikollu riserva biex toħroġ għall-pazjenti kollha. Ġifieri jekk aħna filgħodu qomna u għandna bżonn dawk it-30 borza u ma jiġux id-donaturi ħanibdew inċemplu. U nibatulhom SMS għandna bżonn it-tip ta' dem tiegħek miftuħin taf inti għandna twilight pereżempju kull l-ewwel ġimgħa tax-xahar. Nibqgħu miftuħin sa 8 u nigwidawhom biex jiġu jagħtu d-dem. U kuljum kemm ikolkom bżonn biex għall-inqas l-isptar ikollu biżżejjed kemm tridu boros? Biex ir-riserva tkun kostanti jkollna bżonn 50 donatur kuljum minn kull grupp. Jiġifieri f'dawk il-50 jidħlu 8 gruppi kollha. Ħalli aħna nkunu nistgħu nibatuhom mbagħad Mater Dei għax fil-għaxija fis-6 ta' by the way il-vjaġġi huma darbtejn. Għandna f'nofsinhar u fis-6 ta' filgħaxija id-dmija li jkunu lesti jitilgħu Mater Dei biex tkunu tista' toħroġ għall-pazjenti kollha ta' Mater Dei Samok u l-isptarijiet. Għandkom imma tikolkom biżżejjed jew le? Le. Sfortunatament le. Kemm tiġbru kuljum? Ġeneralment bejn 25-30 kuljum. Li mhux biżżejjed, qegħdin dejjem qisu bejn 25 u 20 neqsin kuljum. Issibtu l-ħadd dak il-pattern qed ninnotaw mar, issibtu l-ħadd iva jiġu 50-60 persuna, imma dawk huma jumejn biss. Aħna l-50 irriduhom is-7 tiem tal-ġimgħa. Ġifieri jekk dawk ma jibqgħux 50 u mbagħad nispiċċaw bħalma ġranna kellna bżonn Low positive. Low positive kull grupp ġeneralment jiġieli jkollna bżonn. U x'inhuma meta verament tinkwetaw x'in-nies jaħsbu li id-dem pereżempju hemm bżonnu ħafna affarijiet, u inti semmejt pazjenti bil-kanċer, semmejna forsi xi inċident fejn wieħed jitlef id-dem. Min iktar ikollu bżonn id-dem? Jiena mpoġġi naqra l-inċidenti to decide. Minix ngħidlek li ninsewhom għax l-inċidenti jistgħu jiġru anytime. Jista' jiena qiegħda nsuq ninfaqa bil-karozza u jkolli bżonn id-dem. Imma għandna pazjenti regolari aħna tat-talassemija dawk iridu jieħdu 4 boros kull 4 ġimgħat bil-fors. Talassemija hija kundizzjoni mediterranja fejn jinżlilhom il-hemoglobin. Għandna 55 persuna u Malta. In-nies tal-kanċer, is-samok, sfortunatament il-każi tal-hematoloġija qed jiżdiedu ħafna. Għandna l-pazjenti tar-renal unit li dawn regolari it-tlieta li huma jieħdu 1/12 bejn wieħed u ieħor tar-riserva tagħna. Interessanti, ġifieri ma kontx nafa tat-talassemija tal-ewwel 55 illum. Iva. Ħafna 55. Eżatt. U kanċer, dawk li għassamok ġifieri, kemm bej wieħed u ieħor, skużani ma preparajtek xalija di, boros kemm jieħdu bej wieħed u ieħor fil-ġimgħa? Skont il-bżonn, skont il-każi tal-hematoloġija ġieli jieħdu ma' 60 borza fil-ġimgħa.
tal-hematoloġija huma t-tip ta' kanċer fiċ-ċelluli tad-dem. Ġi għandek leukemia, għandek ħafna tipi ta' kanċer, taf inti, għanħobbu nsemmu l-leukemia, aħna il-leukemia kulħadd kważi jaf biha. Dawk jieħdu iva ħafna dem. Tarini l-unit ma kontx naf. Tarina l-unit, mela, aħna fil-kliwi għanna l-eritropoietin jgħidulu. Eritropoietin hija kimika fejn inti l-inna li aħna għanna l-kliwi jaħdmu sew, iżom minna l-livell tal-ħadid tajjeb. Iġviri l-hemoglobin ikun 11, 12, 13, l-irġiel ikun iżjed, għax aħna n-nisa dejjem naqrin għaz ġeneralment. Issa, jekk jien għandi l-kliwi mhumiex jaħdmu sew tiegħi, għandi l-eritropoietin mhux jaħdem tajjeb. Mela ħajkolli bżonn id-dem. Ituni fil-każ ta' jiena minix jaħdmu sew, l-eritropoietin ukoll injection, imma mhux dejjem tkun biżejjed għalija biex jiżtlali il-livell tal-hemoglobin. Qegħdin lejn l-aħħar, Caroline, se nħalli f'idejk id-dem dejjem hemm bżonnu naf kemm jaħdmu iċ-ċentru għall-loti tad-dem, gwarda manġa staff ħelu mens, dejjem meta tmur hemmhekk jilqgħuk wara li tieħu d-dem ituk xi sandwich, dik vera tinżil li għasen, tgħidli għal sandwich, imma ruħu pjaċir biha. X'jistgħu jagħmlu minn illum tħajjar b'din l-intervista li jagħti id-dem, il-ħinijiet tal-ftuħ fejn jiġu xi li jagħmel. Jiena nħeġġeġ il-poplu Malti minnu f'saħħtu jaħseb min mhux f'saħħtu. Aħna miftuħin kuljum bil-ħdut u l-festi mar mit-8 ta' filgħodu sa' 6 ta' filgħaxija, l-ewwel nhar ta' ġimgħa tax-xahar ikollna twilight sa' 8 ta' filgħaxija. Għandna wkoll it-trasport b'xejn, jiġifieri jistgħu jċemplu 80074313 u nipprovdulhom it-trasport b'xejn kemm imur jiġborhom u kemm iwassalhom lura. Tajba, di ma kontx nafa. Anka jekk ġabrek ma nafx mill-belt minn ġol. X'inhu l-free phone? 80074313. 80074313. Issa jistgħu jiġu għalik b'xejn u jerġgħu wasluk lura. Fej il-post qiegħed kulħadd jaf fejn qiegħed imma ma tafx qiegħed fejn l-isptar Salloqa fil-ġemp iċ-ċentru għall-loti tad-dem. Caroline Kassar, lilek u lit-tim tiegħek nirringrazzjakom. Grazzi li segwejtuna.